Sinjuri, inselmilkom u grazzi tal-li naqattu magħna għal ftit minuti il-programm Ribna li ta' kuljum iżomkom aġġornati dwar dak li qiegħed iseħħ madwarna. Illum mill-ġdid se nerġgħu nfakrukom dwar il-fazzjoni li għadha teżisti fih dan il-Partit Nazzjonalista. Partikolarment se nkunu qegħdin nitkellmu dwar l-eks membru parlamentari, l-avukat tal-Għaqda Repubblika Jason Azzopardi, li ta' min infakkarkom li fl-aħħar elezzjoni ġenerali ġie sfiduċjat mill-istess poplu Malti u Awċi. Se nfakkarkom illi għalkemm Jason Azzopardi mhuwiex membru parlamentari l-lum il-ġurnata u uffiċjalment ma jiffurmax parti mill-Partit Nazzjonalista, però xorta waħda għadu jiddetta n-narrattiva tal-Partit Nazzjonalista. Dwar dan ser ikun qiegħed jispjegalkom iżjed fid-dettall, però dejjem mod konċis il-kollega Nolan. Insegwu. Tiftakar, Jason Azzopardi flimkien mad-deputat nazzjonalista Carola Aquilina kienu mexxew kampanja biex iqaxtu lil Adrian Delija minn kap nazzjonalista. Ornexxielhom. Delija wara kienet deskriva lil Azzopardi hekk. Jason Azzopardi huwa persuna li jikdeb, li jgħid il-falz, illi jiffabbrika l-affarijiet fuq in-nies. Fl-aħħar elezzjoni ġenerali, Azzopardi kien intebaħ li mhux se jinġabar minn Raba Distrett fejn kien ġie elett fl-elezzjonijiet ta' qabel. Għalhekk tefaħarstu fuq distretti fejn il-Partit Nazzjonalista jgawdu maġġoranza komda, jiġifieri id-9 u l-10 distrett. Iżda dan kien ħoloq problema għal Carola Aquilina li wkoll kien jimmira li jiġi elett minn dawn id-distretti. Dan wassal biex għaddiet ta' Aquilina u Azzopardi kellu joħroġ fuq id-9 distrett minn fejn nafu li baqa' l-art. Ġew ġieli u fost l-oħrajn ġara bih. Jingħad li meta ma ġiex elett Azzopardi qatt ma waħħal f'Carola Aquilina, li issa ilu l-kap de facto tal-PN għax nafu li jmexxi kollox hu. Anzi, Azzopardi qis li l-aħwa Carol u Robert Aquilina bħala ħbib tiegħu. Iżda milux intebaħ li Carola Aquilina imexxi l-ewwel qabel kollox il-politika li taqbel lilu. Fil-fatt, Azzopardi kien uża aġġettiv b'lingwaġġ dispreġġattiv ferm fil-konfront ta' Carola Aquilina. Imma issa l-Aquilina ħieles minn Jason Azzopardi minn fuq id-distrett tiegħu, isiba faċli jibqa' ħbib tiegħu. Danu il-Partit Nazzjonalista li qed jaspira li jkun fil-gvern. Partit immexxi minn fazzjoni estremista fejn nies bħal Carola Aquilina, Jason Azzopardi, Simon Busuttil jimmanuvraw kif jaqbel lilhom biss. Bħal dejjem inħallu fidejkom intom it-telespettaturi ta' Ribna biex taslu għal ġudizzju aħħari tagħkom. Intant grazzi tal-li kontu magħna għal programm Ribna, nfakkarkom il-paġna ta' Facebook, idħlu hemmhekk u ħallu like u tkunu tistgħu iżommu ruħkom aġġornati dwar dak li jkun qiegħed iseħħ madwarna. Ribna jix-xandar ta' kuljum għal ftit minuti kollox mit-tnejn sa' ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija qabel l-aħbarijiet.